Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U tal-eżis l-lum qegħdin nofdu l-Quddiesa għar-Ruħ Emanuel Attard, Vincent u Franz Gafan. U biex nitħew tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħnina. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħnina. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-ard, inti tisma' bit-tiba t-talb tal-poplu tiegħek, watina l-paċi fi żmienna, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lil-Lud, Ħuti. Kristu jista' jsalva għal kollox lil dawk li bih jersqu lejn Alla, la darba hu jibqa' għal dejjem ħaj biex jidħol għalihom. Dan hu ta' bilħaq il-qassis il-kbir li kien jgħod għalina, qaddis, innoċenti, safi, maqtuħ mill-mitinbejn, merfuħ il-fuq mis-smawiet, li ma għandux bżonn bħal qassisin il-kbar l-oħra joffri kuljum is-sakrifiċċju. L-ewwel għadnu bit-tiegħu stess, imbagħad għadnu biet tal-poplu. Dan hu għamlu darba għal dejjem meta offra lilu nnifsu. Għax il-liġi tqiegħdet bħala qassisin il-kbar bnedmin li huma dgħajfa, iżda il-kelma tal-ġurament li ġiet wara l-liġi tqiegħed iben li ġie magħmul perfett tal dejjem. Din hi issa l-aqwa ħaġa li rridu ngħidu li aħna għandna qassis hekk kbir li qgħad fuq il-lemin tat-tron tal-kobor ta' Alla fis-sema, Ministru tas-Santwarju u tat-Tabernaklu veru li hu magħmul mill-mulej u mhux mill-bnedmin. Kull qassis isir biex iressaq l-offerti u joffri s-sakrifiċċji, jeħtieġ għalhekk li dan ukoll ikollu xi ħaġa x'joffri. Issa li kieku Kristu kien fuq l-art ma kien ikun qassis xejn, billi fuq l-art hawn qassisin li jresqu l-offerti skont il-liġi. Dawn jaqdu santwarju li hu xbija ta' del ta' dak tas-sema, skont ma Alla qal lil Mosè meta dan kien wasal biex iwaqqaf it-tabernaklu. Qis li tagħmel kollox fuq il-mudell li wrejtek fuq il-muntanja. Issa l-ministeru li kiseb Kristu hu daqshekk aqwa minn dak tal-imoddi, daqskemm huwa aqwa il-patt li tiegħu huwa l-medjatur, għaliex hu patt mibni fuq il-wedijiet aqwa. Il-kelma tal-mulej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sakrifiċċji u offerti, imma widnejja int ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jiena qed hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek, Alla tiegħi dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. X'għandart il-ġustizzja f'ġemma kbira, xuftejja ma żammejthomx magħluqa, mulej, dan inti tafu. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Jitennew u jifirħu bik dawk kollha li jfittxuk, jgħidu dejjem kbir il-mulej dawk li jħobbu s-salvazzjoni tiegħek. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu ered il-mewt
u dawwal il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu telaq flimkien mad-dixxiepli tiegħu għan-naħa tal-baħar. U kotra kbira mill-Galilija marret warajh u mill-Ludija, minn Ġerusalem, mill-Idumja, min-naħa l-oħra tal-Ġordan u mill-inħawi ta' Tir u Sidon. Kotra kbira ta' nies li semgħu b'kull ma kien għamel u marru ħdeh. U qal lid-dixxiepli tiegħu biex żommulu d-dajsa mħejja fil-qrib minħabba l-kotra biex ma jafsux fuqu. Għax billi kien fejjaq ħafna nies, dawk kollha li kellhom xi mard kienu jmorru fuqu biex imissuh. U l-ispirti l-ħżiena kull darba li kienu jilmħuh kienu jinxteħtu fl-art qudiemu u jgħidu u jgħidu int li bent Alla. Iżdu kien jordnalhom bisħieħ biex ma jurux min kien. Il-kelma tal-mulej. Jekk il-Vanġelu tal-lum jerġa' jlaqqana ma' Ġesu li qed jikseb nistgħu ngħidu l-popolarità tiegħu u ħafna nies minn minħabba raġuni minħabba oħra kienu qed imorru warah. Kienu jmorru ħdejh mhux biss biex ifejjaqhom mill-mard, imma wkoll biex ifejqilhom il-qalb tagħhom billi jisimgħu il-kelma ta' Alla. U din l-ewwel ħaġa li trid tfakkarna trid tiħeġġiġna dan il-Vanġelu li aħna kemm jista' jkun noqorbu lejn Ġesu, noqorbu leh fil-kelma, fl-Ewkaristija, fit-talb biex hu jibdlilna l-qalb tagħna biex hu ifejjaqna. L-aħħar vers imbagħad tal-Vanġelu ifakkarna f'realtà oħra li l-ispirti l-ħżiena kull darba li jimħuh kienu jinxteħtu fl-art qima u jgħidu int li bent Alla. Din tfakkarna wkoll fir-realtà tal-ispirti l-ħżiena fir-realtà li xi kultant aħna wkoll nistgħu nkunu ttentati u li l-ħażin xi kultant jista' jqarraq bina. Dak li jgħidulu t-tajjeb taħt il-forma, il-ħażin taħt il-forma tat-tajjeb. Jekk ma noqdux attenti, il-ħażin jista' jissuġġerilna nagħmlu affarijiet għejn lil dan, għejn lill-oħra, għamel dil ħaġa biex il-pjan li jkollu Alla għalina flok iseħħ jew jonqos fil-missjoni tiegħu jew ma jsir xejn. Lekk jew nitolbu l-mulej llum jagħtina l-qawwa biex noqorbu ħdejn Ġesu, għax dawn kollha li qorbu ħdejh kollha fiequ. Sew jekk il-marda kienet spiritwali bħal f'dawk il-każi ta' nies li kienu bi spirti ħżiena, kif ukoll f'dawk li kienu mart emozjonali kellhom bżonn kelma biex jagħtihom kuraġġ, kif ukoll dawk li kellhom mart fiżiku. Lekk jew illum kuraġġ nersqu lejn il-mulej. Mhux nippretendu li jibdilna imbagħad inħallu f'idejh. L-importanti li nersqu qribu għax li jagħtina hu, is-saħħa li jista' jagħtina hu, il-konsolazzjoni li jista' jagħtina hu tmur lil hinn minn dak li qegħdin inħossu aħna. Fiskiet nitolbu fuq dan. Wistaqnu bil-wifqa u resqu talbna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanina l-Knisja l-Papa l-isqfijiet tas-saċerdoti biex fuq l-eżempju ta' Ġesu l-Knisja tkompli dejjem ix-xandar il-kelma tiegħek. Nitolbu. Għalina l-koll Missier Quddies biex nimtlew bħal dawn in-nies bil-ħeġġa għalik. Enna nagħmlu minn kollox biex niltaqgħu miegħek b'xi mod jew ieħor ta' kuljum. Nitolbu. Resqulek Missier ħanin ukoll il-pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu.
u issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq. Għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju, iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddiesa Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja f'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawart il-bniedem skont ġbija tiegħek u qedtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda bl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u ferħ kbir intennulek. Quddies, Quddies, Quddies. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ogħla tas-smawiet. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobb sradd il-ħajr, qasam tali d-dixxieb li tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tali d-dixxieb li tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħl għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġibok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li inna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku,
l-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar f'Emanuel, Vincent u Franz. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrij, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midrub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla, bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Atina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna il-koll minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tiba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.